Imut ir-raġel li nhar il-ħadd kien vidma ta' splużjoni f'Marsa Xlokk, splużjoni li x'aktarx kienet ikkawżata minn bomba. Derinde Gabriele ta' 35 sena kien qed isuq il-karozza li nhar il-ħadd li għadda splodit fi triq iż-żejtun f'Marsa Xlokk. F'dan l-inċident huwa kien sofra iktar minn 80% ta' ħruq f'ġismu. De Gabriele kien is-sit ta' ristorant Gente di Mare li jinsaf Marsa Xlokk kif ukoll kien involut f'kumpanija li tinnegozja fil-fjuwil. Is-sieħba ta' De Gabriele li għandha 25 sena u li fil-ħin tal-inċident kienet fil-karozza miegħu sofrit biss ġrieħi ħfief. Brabta ma' dan il-każ hemm għaddejja investigazzjoni intensiva tal-Pulizija u fl-aħħar jiem kienu diversi l-persuni li sejħu d-depu biex iwieġbu għall-mistoqsijiet tal-investigaturi.